Dak li kien il-parkeġġ tal-isptar San Luqa u li dan l-aħħar kien bi spazju mitluq se jingħata lill-Kunsill Lokali tal-Pieta, dan biex jintuża b'ċerti kundizzjonijiet. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Falzon iddeskriva dan il-ftehim bħala mod kif il-Gvern ċentrali u l-Kunsilli Lokali jistgħu jaħdmu flimkien. Il-parkeġġ li bħalissa huwa fi stat ta' abbandun se jitranġa u jkun magħmar b'sistema ta' sorveljanza. Dan kollu bi spejjeż għall operatur privat li se jintgħażel fil-jiem li ġejjin permezz ta' tender maħruġ mill-Kunsill Lokali. Din iż-żona ta' parkeġġ tesa' mal-260 karozza u għalhekk hija mistennija li taffi l-problema ta' parkeġġ f'dawk l-inħawi. Kif wedna fil-manifest elettorali, il-Kunsill Lokali ingħata il-parkeġġ tal-isptar San Luqa li minnu ser inkunu qed nikkummerċjalizzaw u qed indaħlu renta annwali. Il-parkeġġ se jkun bi ħlas u għalhekk se jkun ukoll sors ta' dħul għall-Kunsill Lokali, iżda se jkunu riservati numru sostanzjali ta' postijiet mingħajr ħlas għar-residenti tal-Pieta u Gwardamanġa.